B'allokazzjoni finanzjarja ta' 60 miljun euro l-Malta Enterprise nedit mill-ġdid skemi maksuba sabiex jgħinu negozji kablu l-operat tagħhom waqt li ħajru negozji ġodda jiftħu il-bibin tagħhom f'Malta. L-iskemi tal-Malta Enterprise li ġew imtejba skont regoli ġodda tal-Unjoni Ewropea huma 9: Invest, Skills Development, Business Start, Startup Finance, Research and Development, Innovate Exploring Research Grant u Smart and Sustainable Grant. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia qal li l-ottijiet f'dawn l-iskemi maksubin għal kull daqs ta' negozju. Iddeskriva dawn l-iskemi bħala iż-żejt fil-magna ekonomika tal-pajjiż. Għandna allokat 60 miljun mill-budget ta' kull sena l-inċentivi u qed naraw illi ninċentivaw kemm investiment ġdid għal greenfield u espansjonijiet ta' proġetti li diġà jinsabu Malta. Imma anke b'mod partikolari skills development pereżempju fejn ikun hemm taħriġ għal ħaddiema, riċerka u żvilupp u anke startups. Il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri qal li din is-sena l-ekonomija tal-pajjiż ħadd tikber 6 darbiet iktar mill-medja fl-Unjoni Ewropea. Waqt li elenka diversi kumpaniji li operaw f'niċċex ekonomiċi ġodda, l-Ministru Xkembri qal li l-Gvern se jkompli jgħin ukoll settur direzzjonali sabiex jiddiversifikaw l-operat tagħhom. Il-Ministru Xkembri qal li l-mira tal-Gvern li din is-sena il-pajjiż jattira l-ikbar investiment dirett barrani fl-istorja li fost oħrajn għandu jwassal l-impjiegi ta' kwalità pagi għoljin.